tefawa ġo basket, minn ġo l-basket għal ġo taxi, jew il-kelba sabet ruħa u aħna ċemplulna u aħna morna fuq il-post. Luna hija kelba ta' sentejn u bħal klip oħra qabelha spiċċata abbandonata bla ħniena. TVM News tkellem mal-attivista Maxine Borg li qalet li l-abbandonar tal-klib f'Malta qed issir xi ħaġa ta' kuljum. Saret xi ħaġa ta' kuljum, bħal pereżempju il-każ ta' din il-French Bulldog li għandi f'idejja ixxukjatni l-fatt li bħalma ngħidu aħna aqba teħles u war mill-barrax ġo basket u għal ġo taxi ma nistax nifhem kif persuna jista' jgħid xi darba qatħabba. Maxine tajt illi minkejja l-għarfien u talim għatan problema serja ta' nuqqas ta' responsabilità. ġvidi għandha sentejn. Il-weight tagħha meta ġiet hawnhekk kienet ta' 5 kilos kif seta' jara kulħadd kellha ġvidi ftit ġimgħa għax ġimgħatejn ngħidu 10 ijiem. Letteralment hawn kien jidher l-ispina ta' dara u ma ħaġabet ħafna problemi. Għaliex il-kelba mid-dera kif nista' ngħid jien b'daw il-problemi kollha li għandha ma naħsibx li qatt marret għand il-vet ħlief għal vaccines fil-verità. Imma l-importanti li nifokaw bħalissa huwa li jitikol u tgħix ħajja kuntenta. Però li nista' ngħid il-kelba ma li ġibnija hawnhekk mill-ewwel bdiet tagħmel fuq in-nepi. F'jumejn kienet nepi trained, ġifieri di ma kellix għalfejn tqatta sentejn minn ħajjita bin-nepi. Minħabba li għax aħna ma rridux nimsħu jew inkella x'għażinin biex nagħlmuhom fuq in-nepi. Hekk nerġa' ngħidha bħalma dejjem ngħid Claire, jekk m'intix kapaċi trabbi iġġibx, jekk m'intix ħadd tismagħhom daqs li kieku tisma' lil uliedek, iġġib xejn. Luna qiegħda tirkupra f'ambjent sigur b'tama li dalwaqt issib dar ġdida fejn tkun tista' tgħix ħajja sigura u b'ħafna mħabba.